both good love. We're gonna slay it. Thanks, guys. Love you. Hello. Hello. Kif inti? All right, mux għazin intom all right. Għana ninsabu tajbin, graċi. X'enerġija mija, tisek. Vera, vera, x'jismek? Jien jisimni Aaliyah Vella. Zalodu, ont, ħadd il-kolazzjoni. U bqajt għaddejja mal-ġurnata sakemm wasalt il-mument. Illum miegħi ġibt miegħi l-sabiħa tiegħi il-mama. Dejjem żomm saqajk mal-art u għat-tifla li dejjem inti u li dejjem għamilt nikburija bik u jiġri xiġri jiena nibqa' kburija bik. Sirt kanta għandna. Illum ħa kanta l-kanzunetta Yellow ta' Coldplay. Proset, fidejk. Thank you. Look at the stars, look how they shine for you. And everything you do. And it was all yellow. Naħseb illi leħnek għadu ma' maturaġ bizzejiet, issa, naħseb illi għat għandek post fej titgħallem iktar, naqra iktar teknika u anke t-ton ta' leħnek jimmatura naqra iktar. Ngħaddu għall-vot? Allum ħa ngħidlek le. Allum ħa ngħidlek le wkoll jiena. Jiena wkoll imma ngħidlek tħallix dawn il-le jaqtawlek qalbek għaliex jekk titfa' moħħok hemm tirnex xi żgur. Thank you. Jiena wkoll ser ngħidlek le, però għandek potenzjal. Thank you.